L-edukazzjoni sessuali dejjem tkun f'ċentru ta' kontroversja. Illum, illi l-informazzjoni qiegħda biss buttuna l bot, għad hemmlok għall-informazzjoni sessuali b'mod formali? Illum qegħdin ngħixu f'dinja fejn jiena nħobb ngħid dejjem qed isir iżjed sesswalizzata. Kontrarju għal dak li konna ngħixu żmien ilu fejn is-sess hux vera kien suġġett li kien mistmer, suġġett li ħafna kienu jħossuhom skomdi jitkellmu dwaru. Imma naħseb li allura llum iżjed minn qatt qabel dan is-suġġett li jmiss l-umanità tal-bniedem. Is-sesswalità hija l-potenzjal u s-sejħa ta' kull bniedem biex jirrelata ma' ħadd ieħor mela mhijiex biss is-sess, hija xi ħaġa li tirrigwardja wkoll ir-relazzjonijiet li aħna għandna fil-ħajja tagħna. U allura naħseb li llum il-ġurnata qed issir dejjem iżjed importanti li niftħu dan is-suġġett biex bekk inħobb ngħid jiena inkunu nistgħu ngħixu l-ħajja fil-milja tagħha. Meta nitkellmu dwar l-edukazzjoni sessuali, m'għandniex nirreferu biss għal lezzjonijiet li jsiru lit-tfal fl-iskejjel. L-edukazzjoni sessuali tista' ssir kull imkien, fil-komunità, fi gruppi differenti u anke fuq is-siti elettroniċi. Anke fid-dar, il-ġenituri jistgħu jkunu huma li jedukaw lil-uliedhom f'suġġetti relatati mas-sessualità ta' uliedhom. Illum il-ġurnata wieħed qed jagħmel dawk li aħna nsejħulhom evidence-based approaches fej kull prattika fil-psikoloġija u fis-sessuoloġija hija hemm nebħa mir-riċerka li ovvjament tapprova dak li aħna nkunu qegħdin ngħidu jew nagħmlu. U fil-fatt għal snin twal inħoss li bħala soċjetà waqqajna kważi r-responsabilità tal-edukazzjoni sessuali esklusivament fuq l-alliema. L-alliema li għal dejjem jiqpaw jagħmlu xogħol imprezzabbli, xogħol mill-aqwa. Biss illum il-ġurnata r-riċerka qiegħda tindirizza aspett ieħor fejdik li aħna nsejħula il-comprehensive sex education, fejn qiegħda tgħid li l-edukazzjoni sessuali għandha tibda mill-familja u l-alliema għandhom biss ikunu kollaboraturi tal-ġenituri fli jaqsmu l-edukazzjoni sessuali tagħhom ma' tfal tagħhom. Aħna nafu li l-familja hija l-bejta fejn it-tfal jitrabbew u għall-post fej anka t-tfal għandhom iħossuhom siguri, għandhom iħossuhom aċċettati. U allura din l-edukazzjoni li tassew tmiss l-erq tal-eżistenza tal-bniedem fil-fehma tiegħi u fil-fehma anka tar-riċerka propju kemm jista' jkun għandha tibda mill-ġenituri u ovvjament il-gvern u l-stakeholders kollha li jaħdmu mal-familji għandhom ukoll jattrezzaw lill-ġenituri bl-arfien importanti biex jaqsmu informazzjoni korretta sessuali mat-tfal tagħhom. Ħafna forsi jaħsbu li l-edukazzjoni sessuali titratta biss dak li għandu x'jaqsam malat sessuali. Dan huwa ħsieb żbaljat, għax l-edukazzjoni sessuali tmur oltre minn hekk. Kif għedna l-edukazzjoni għandha tibda mid-dar u titkompla tul il-ħajja tal-persuna. Meta ngħidu edukazzjoni sessuali, f'liema temi tikkonsisti? Meta wieħed qed jgħid edukazzjoni sessuali, mhuwiex biss qed jirreferi għas-sess, għall-att karnali. Għax ovvjament, jekk aħna nkunu qed inħarsu lejn dak l-aspett biss fil-fehma tiegħi, nkunu qed nirriduċu ħafna is-suġġett tax-xejn ix-xejn. U allura dan is-suġġett fil-fatt titlu tiegħu s-soltu jkun Comprehensive Sexual and Relationships Education. Fej allura ma jinkludix biss is-sess, allura jinkludi l-mod ta' kif il-persuna tirrelata magħha nifisha, mal-psika tagħha, mal-ġisem tagħha, r-rapport li l-persuna għandha mal-parti ġenitali tagħha, mal-ġisem imanka tagħha, mas-self-image tagħha, kif x'intħares lej il-mera dak li tara l-feedback li anka jitati u x'vera il-anka moħħa. Biss anka kif il-persuna tiżviluppa ma' nies oħra l-identità sessuali li qed nirreferi mhux biss għas-sess bioloġiku, imma qed nirreferi għall-identità tal-ġeneru u qed nirreferi wkoll għall-orjentazzjoni sessuali allura kif ukoll qiegħda tirrelata magħha nifisha u ma' ħadd ieħor. Imma wkoll ir-relazzjonijiet bħalmet
li l-bniedem mhuwiex maħluq biex joqgħod waħdu, l-bniedem huwa bħaddem fil, annimal soċjali jgħix ma' ħadd ieħor, u allura importanti li aħna nedukaw lit-tfal tagħna li għad ikunu ċittadini ta' għada biex ikollhom relazzjonijiet f'saħħithom, relazzjonijiet li jagħmlu l-qalb tal-persuna ferħana. L-iskop wara l-edukazzjoni sesswali huwa wieħed tajjeb, dak li jeduka dwar is-sesswalità ħalli l-persuna tbiegħet ir-riskju ta' mard, kif ukoll iżżomm sod fl-istabilità mentali u fl-emozzjonijiet tagħha. Iżda r-riċerka xi tgħid. L-edukazzjoni sesswali f'pajjiżi oħra fejn hija stabilita bħala parti mill-kurrikulu. Ħallit l-effett mixtieq. Jiena naħseb irrid ngħid li f'Malta u nerġa' ngħid u nsostni l-punt li l-għalliema fl-iskejjel tagħna jagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna. Biss ovvjament aħna dejjem irridu ġvera kemm jista' jkun inkunu aħjar. U dejjem naħseb f'kull pajjiż tad-dinja, f'kull ċirkustanza hemm fejn ovvjament aħna ntejbu. U fil-fatt aħna propju fejn jidħol dan is-suġġett aħna kemm il-darba nħarsu lej ir-riċerka u lej is-sitwazzjoni li hemm fl-Olanda kif ukoll fil-pajjiżi Skandinavi fejn dawn bħala mudell jaddottaw propju edukazzjoni sesswali bażata fil-familja fejn it-tfal propju minn età tenera ċkejkina kultant illum qed nitkellmu dwar 5 snin. Qegħdin il-ġenituri mill-ewwel jgħaddu l-informazzjoni sesswali lit-tfal tagħhom. Importanti ngħid li r-riċerka anka tuża l-kelma age appropriate comprehensive sex education. Fej ovvjament għal kull età, għal kull żvilupp, għal kull fażi, għal kull tappa tal-iżvilupp psikosessuali hemm tekniċi differenti li wieħed jista' juża biex din l-informazzjoni importanti tgħaddi mill-ġenitur għat-tfal.